Il-ġimgħa filgħodu ġiet imnedija sejħa l-persuni interessati biex japplikaw għal 7 skemi ta' boros ta' studju b'investiment totali ta' madwar 5 miljun euro kofinanzjanti mill-fondi Ewropej. L-iskemi jitrattaw oqsma varji ta' studju bħal studji veterinari, l-arti u l-isport, dan apparti skemi oħra bħal Endeavour 2 u TESS li huma miftuħin għal studenti post-universitari, Live the Language li tippromovi it-talim tal-lingwi barranin u Reach High 2 immirata għolotijiet tal-wara d-dottorat. Fil-konferenza tal-aħbarijiet kellmu wħud mill-istudenti li fl-aħħar snin benefikaw minn skemi ta' dan it-tip brabta mal-istudji tagħhom. Fost dawn kien hemm Matthew Farrugia li ma dal-istazzjon tkellem dwar kif l-iskema li benefika minna għenetu fil-ħajja professjonali tiegħu. Tik l-opportunità li tikber fuq livell personali, jiġifieri għandek iktar tagħlim, issir iktar konfident u tista' tagħti iktar fuq il-post tax-xogħol u tiftaħlek opportunitajiet ġodda wkoll. Jiġifieri qatt id-dinja li kont ġej minnha tal-computing u l-business tajjibt l-rwol tiegħi fejn qed naħdem bħalissa fil-kumpanija u anke lil hemm fis-soċjetà kif tista' tikkontribwixxi iktar dak li tiġġib. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet innota li l-fondi Ewropej din jgħinu biex dawk li għandhom it-talent ikunu jistgħu jagħmlu l-pass li jmiss fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. Huwa taħarsa lejn il-frott li l-boros ta' studju ħallew fl-aħħar 8 snin. F'daw l-aħħar 7 snin, f'daw l-aħħar 8 snin, kellna 1100 student li benefikaw minn din l-iskemi minn programm minnhom biss li 51% minnhom kienu nisa, u mbagħad kellek mill-programm li ieħor mir-Reach High ta' wara d-dottorat li kellna 15-il persuna li fix-xjenza fl-IT, fid-diġitalizzazzjoni ġabu degrees li huma tant kruċjali u essenzjali biex pajjiżna jkompli jikber. L-għan ta' dawn il-boros ta' studju huma li l-gvern jgħin lill-istudenti jilħqu l-potenzjal fis-settur edukattiv. Dan isarraf ukoll biex dak li jitalmu dawn l-istudenti jerġgħu jinvestu f'pajjiżna. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima sostna li dan juri l-fiduċja li għandu l-gvern fl-istudenti Maltin. Hija prova oħra li tal-investiment li jammonta l-5 miljun euro ikompli jibni fuq it-tajjeb illi tiġa sar u jagħti opportunitajiet ġodda liż-żgħażagħ tagħna sabiex ikomplu jispeċjalizzaw f'setturi li fl-aħħar tal-ġurnata ħajkunu din jagħmlu differenza fil-ħajja tal-familji Maltin u għawċin kollha. Il-persuni interessati huma mħeġġa jiksbu aktar informazzjoni u japplikaw bejn l-24 ta' Mejju u 28 ta' Ġunju minn fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni.